Nisimgħu mbagħad ikollna ċans inkellmuha. Ninsab hawnhekk niktiblek dal-kemmtejn biex ngħidlek x'hemm mistur wara dawn l-għajnejn. Kun naf kont ġbajt inweġġa' bla waqfien u l-ferita kibret aktar m'għadda żmien. Sakemm f'ħajti min imkien long tfaċċajt int u l-ġieħ ta' qalbi ħasrem tommok tfint. Bħax-xemx fisserni dawalt it-triq stembaħ fejn qatt ma kont sa missejna l-orizzont. Imħabbitna fjorixxiet baqgħet wara tut isbieħ u wersaqni iżjed viċin fl-aħħar sirna ta' xulxin. Minn dak il-jum din ħajti mtliet kollu ħassejtni ħilsa lesta intir bħala sfur. Arani kif se nitla l-fuq il-fuq nittajja lejn isħabba jedam sema miftuħ għaliex fl-aħħar din il-qalb sabet serħan u se tibqa' dik imħabti l-lejl u n-nar. Bħax-xemx fissilni dawalt it-triq stembaħ fejn qatt ma kont sa missejna l-orizzont. Imħabbitna fjorixxiet baqgħet wara tut isbieħ u wersaqni iżjed viċin fl-aħħar sirna ta' xulxin. U jkomplu jgħaddu l-jiem imma lil ma jfissirx tmiem. Terġa' tserna tur il-ġmiel tal-miraġġi wkoll imkien. Sakemm nerġa' ġejna għaxan lejla fid-destin nisma' b'ismi mnaqxin. Bħax-xemx fisserni dawalt it-triq stembaħ fejn qatt ma kont sa missejna l-orizzont. Imħabbitna fjorixxiet baqgħet wara tut isbieħ u wersaqni iżjed viċin fl-aħħar sirna ta' xulxin. Proset hemmhekk il-Janice Manjon bil-kanzunetta tagħha nissirnek Janice tiġi hawnhekk dejja fuq is-sufan. Bil-kanzunetta tagħha x'hemmx fiż-żejniq daw kollha li jogħġbithom Janice u l-kanzunetta tagħha kontu qegħdin taraw in-numru ta' televoting hemmhekk tistgħu tivvutaw għal Janice. Kif inti? All right. Kif inhu għaddej is-sajf għalik? Is-sajf, xogħol, ovvjament. Xogħol taħdem inti? Iva, naħdem bħala accounts clerk u bħalissa wkoll ikollna naqtiġijiet fil-knejjes u hekk inkanta. Xogħol bħala kant ukoll. Eżatt, hija, nħobbu ħafna l-kant. Bħalissa kemm normalment fawwissu jbattu xi ftit. għax ħabba sħana nifqu naqra Xi ftit tal-kemm, żgħira. Ikun hemm ta' minn xorta jkun hemm ħajjar imma Jirriskja. Iva. Insomma, jekk forsi jkollok il-parti tal-knisja tkun ħadd kanta Eżatt. fil-knisja Mhux daqshekk, kifra. Il-karriera tiegħek fil-kant kif bdej, Janice? jiena bdejt meta kelli 12 sena, kont bdejt bħala lessons għal-bidu biss, u mbagħad qisu bħala fit-televiżjoni kont bdejt fuq il-programm l-Isfida niftakar, kont għad-deżgħira kelli 17 sena. U kont inkanta nisfen isim mid dak iż-żmien isni jekk, dejjem looking forward għal-iktar. Mbagħad bdejt il-pjano, kont ħalta l-konkors kanzunetta Indipendenza. Mhix l-ewwel darba inti li qed tikkompeti. Naħseb dil 5 darba naħseb. Darba minnhom kont klassifikajt it-tielet post ukoll kienet diska vera l-qalbi, Eternità, qatt ma ninsijax vera jekk, vera nieħu pjaċir inkanta.
Mbagħad qisek għal Eurovision, dejjem pass isek il-karriera dejjem tavvanza. Imma naħseb nistgħu ngħidu li hawnhekk żrejnilek xi ftit iż-żerja fik jiġifieri l-isfida kien xi ħaġa li ħajrek tidħol iktar. Eżatt, Il-bidu tiegħek. tiegħek. Eżatt. Tejnu pjaċir nismek. Il-konkors Kanzunetta Indipendenza kelli anke kantanti oħrajn jgħidulek isma' jien ħadd sem iktar minn darba, kien hemm anke minn diġà rebħu, però xorta nieħu pjaċir nipparteċipa fih, tgħidlek diffiċli biex nispjega, ma kantanti oħrajn jifhmuha. Vera. Ma nafx jekk hux il-location, il-venue għaliex isir fuq il-Fossos u wieħed minn ftit festivals li jsir hemmhekk, jew inkella li l-atmosfera ta' bejnietkom ta' bejn il-kantanti tkun xi ftit differenti. Jista' jkun ukoll, però anka li qed inkanta bil-Malti hu pjaċir ħafna. Kif għattinti wkoll anka l-kantanti bejnietna m'hemmx dik naqblu, fimt, m'hemmx dik il-pika jisek. Daqsxejn iktar relax. Daqsxejn iktar relax. Xorta tax inti tipprepara qabel, xorta tkun ikkonċentrata u jekk imma tkun iktar relax f'sens ta' hekk bej l-oħrajn. Għettaj li Sens tipprepara. ta' kompetizzjoni. Qed tipprepara qabel insabu ftit ġranet il-bot. Eżatt. Mill-konkors Kanzunetta Indipendenza ftit ġimgħat biex ngħidu hekk l-aħħar ftit. Bħalissa kif tkun għaddejja bil-preparamenti tiegħek? Forsi bħalissa għadni qed nara naqra x'ħan ilbis. Xina indum naqta biex niddeċidi. Imma qed Imma bdejt taħseb. Bdejt naħseb naf il-kulur li ħan ilbis. Issa naraw. Imma ndum biex niddeċidi. U tiddeċidi inti taħdem mal-familja tiegħek, mal-kompożitur u l-awtur, kif taħdem? Jiena dat-tim li qiegħda naħdem miegħu dis-sena naħdem diversi snin oħra magħhom. Le, ma naħdimx waħdi, nemmen is-song biex tiegħi biss u tal-oħrajn ukoll, ġifieri nemmen Minu t-tim li taħdem magħhom is-sena? Huwa l-klim ta' Emil Kalleja Baileys u mużika ta' Mark Xikluna. Ġifieri mal-kompożitur u l-awtur. Eżatt, niddeċidu flimkien. Normalment hekk, Imma li tiġa taf li ħat il-bess libsa, tiġa taf il-kulur, imma tkun irreferejta li jom, musa nsaqsik għax jisa konti xajdina, musa nsaqsik. Normalment noħroġ jiena bl-idea mbagħad ngħidilhom isma' kif taraw hekk, orrajt għalikom hekk. U mbagħad minn hawn minn hemm jista' niddeċidu flimkien. Jagħtuk l-opinjoni tagħhom. Eżatt. Minti tiġa qsek. Naħseb jien jgħidula x'jgħidula li tiġa għamlet l-immaġni tagħha, naħseb hekk għandu jkun ta' xi ftit jew għalkemm nemmen illi tkun komda inti fl-aħħar mill-aħħar f'dak inti ħat il-bisa u inti ħat tkun qiegħda biha fuq il-park, però nemmen li għandek tuħu wkoll opinjoni ta' terzi persuni mhux ta' żejjed għaliex tista' titħawwad ukoll. Għandek xi pjanijiet għall-futur tiegħek? Pjani tal-futur. Bħalissa qed naħdem ħafna flimkien mal-manager tiegħi qed naħdmu ħafna fuq ħanoħroġ single dal-waqt ġdida. U qed naħdmu ħafna fuq il-lyric video. Għalissa dik li għandi ġo moħi barra Kanzunetta Indipendenza, forsi noħroġ single oħra barra dil qoddim. Hekk. Dejjem jien. Għandek il-proġett ta' lyric video li għamilna isu minn sentej 3 snin ilu law, bdejna narawhom ħafna. Saru invoga ħafna li tara il-video, il-music video u tara l-klim tal-kanzunetta li naħseb intejn f'xi ftit jew in-nies li jkunu qegħdin ikollhom mal-album kanzunetta partikolari tal-mu aktar malaj. Dejjin, eżatt, vera differenti. Ġifieri naħseb il-trend kienet idea tajba ħafna. L-ewwel darba li ħana noħroġ lyric video. Imma mhux l-ewwel music video wkoll tiegħek. Da l-ewwel bħala music video l-ewwel wieħed. Alright, allura u mort fuq dal-istil. U stil differenti ħafna. Mela, l-saqsejtek għal-pjanijiet, però nsaqsik ukoll il-ħolm tiegħek, għandek xi ħolma pereżempju kelli nsaqsik tista' tagħżel kantant popolari stabilit barran internazzjonali kemm jekku jew raġel jew mara jew nkella band. Hemm xi ħadd partikolari li tixtieq li tagħżel miegħu, pereżempju l-ħolma tiegħi li nkanta ma' tal-persuna. Jiena toġobni ħafna l-kantanta Beyoncé. Mort nara. Inexxielek tkun waqt xew. Mur nara, naħseb ilu 4 snin ilu. Ħadd pjaċir immens. Le, kont tant kemm jien għax hekk vera nara brava tisfen kanta xejn, vera għandha stamina, vera kantanta bravissima. Kieku ħolma kbira tiegħi. Li tkanta ma' Beyoncé. Ma' Beyoncé l-allu. Kieku sew. Hija waħda minn dawk ix-showgazing bħal Beyoncé nara simili ma differenti ovvjament lil Jennifer Lopez li qed tara tkanta u qed tisfen fuq il-palk. Li tkun temmen li għandek tkun all-rounder fuq il-palk meta tagħti performance u tkun kantant tkun kapaċi tisfen ukoll pereżempju. Tejn ħafna, però jiddependi wkoll l-istil li inti tkanta. Eżempju mhux ħatqabbad just singer ħadqod tisfen lek di.
Fimt, jina nara skont listi li inti kollok pala kantanta, ġivi mux dejjem. Ovvjament teħe li tkun all-rounder tajjeb, anka mużika, eżempju, tkun taf xi ħaġa, mux bil-fors fin. Le, fimni, u mux il-kantanti kolla li nisimaw u naraw ġviri jina hoppin qabel il-Jennifer Lopez u l-Beyoncé, per eżempju, ma' Adele. Li għattarat kanta ma' bat ma t-ċaqlaq xassaċ, ġviri. Għax għandhom stil differenti. Jina nawguralek li xi darba jkollok iċ-ċans tkanta ma' Beyoncé għalix li. Ovvijament nawgurawlek ukoll 19 ta' Settembru għal konkors Kanzunetta Indipendenza. Aħna minn hawnhekk ħammorru għal waqfa qasira ta' riklami, ibqgħu hemmhekk ibqgħu segwu l-programm għal Frisk kif niġu lura mir-rokna tal-moda. Hawnhekk.